F'intervista waqt il-programm Dis-Sett, Jeffrey Policino Orlando qal li l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ħadem minn wara daru u minn wara dar Jesmond Murjett u Franco De Bono. L-ebda wieħed minna ma ġie informat li kien jiġi diskuss ħanajdu hekk il-xogħol tagħna politiku, l-atteġġament tagħna politiku fil-laqgħa tal-Eżekuttiv ta' nhar l-Erbgħa li għaddiet. Jeffrey Policino Orlando qal li l-mod kif aġġixxa l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista imur kontra l-kredenzjali demokratiċi. Huwa biss f'pajjiżi totalitarji li partit jasal biex jikkundanna l-voting patterns l-aġir tal-membri parlamentari li jirrappreżentaw. Waqt li wara li għaddiet il-mozzjoni kontra Richard Kakija Caruana, Lawrence Gunzi ddikjara li kien sorpriż bil-vot. Policino Orlando jgħid li dak li qal fil-Parlament kien ilu jgħidu kelma b'kelma lill-Prim Ministru għal dawn l-aħħar 4 snin. Jiena kont sorpriż, ħanerġgħu ngħidu meta kien hemm min qal li kien sorpriż b'dak li għattu b'dak li għamilt nhar it-tnejn. Policino Orlando reġa' sostna li kien hemm 10 deputati nazzjonalisti li indikaw ix-xewqa li jivvotaw favur il-mozzjoni kontra Richard Kakija Caruana. Indikaw imma li kellhom ix-xewqa li jagħmlu hekk. Anka fejna fin f'konverzazzjonijiet li kellna privati, anka permezz ta' SMSs. Deputat partikolari esprima di-xewqa quddiem żewġ xhieda. Wieħed minn dawk it-33 membru parlamentari li ffirmaw id-dikjarazzjoni tal-ħamis qalli quddiem żewġ xhieda li rrid jivvota mal-mozzjoni tal-Modi Labour Party. Policino Orlando jgħid li Richard Kakija Caruana għandu disrispett lejn is-sistema demokratika ta' pajjiżna. Ma jekk wieħed jitkellem fuq l-influenza jew training and influence, aħjar naraw min għandu verament is-saħħa politika f'dal-pajjiż. Jisħal quddiem l-attitudni ta' Richard Kakija Caruana huwa bil-fors kellu jitkellem. X'nagħmel ma nitkellimx? Ma nitkellimx kontra dik il-pasta żgħata li kienet ħassir quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan, spearheaded Mr. Richard Kakija Caruana nnifsu. Policino Orlando kellu kliem jibes anki fil-konfront ta' membri tal-kabinet. Darb'oħra, minix ħansemmi bishom ta' meta tistedem ministru partikolari, tajjeb, issemmilu l-każ iktar reċenti ta' fejn hu abbuża mill-poter tiegħu u ġixxa ta' sensar. U hemm ministru ieħor mingħajr ma nsemmi ismu nistiednek ukoll ta' li abbuża bil-poter tiegħu bħala ministru.